Andrew Grima, Djoċesan minn San Lawrenzu, Etienne Gilson, Franġiskan konventwali minn Birkirkara li ilu 5 snin parti mill-komunità tal-Belt Victoria u mal-ewwel żewġ ġuventur li ġew ordinati saċerdoti mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Tridu intom taqdu blajeda l-uffiċċju tas-saċerdozzju fil-grad tal-presbiteri billi taħt it-tmexxija tal-Ispirtu Santu tiraw il-merħla tal-mulej bħala kooperaturi tajba tal-ordni tal-isfijiet? Iva irrid. Fl-omelija l-Isqof Tewma appella lis-saċerdoti l-ġodda biex juru lil kull bniedem li jiltaqgħu miegħu fil-ħajja li għandu post fid-dar tal-mulej. Fi kliemu iktar minn qabel fid-dlam li qed ngħixu fih hemm bżonn ta' persuni li jagħtu id-dawl. U bir-raġun Ġesu jgħid jiena hu t-triq, jiena hu s-sewwa, jiena hu l-verità, jiena hu l-ħajja. L-Isqof ħeġġiġhom biex jisimgħu dak li jgħid San Pietru fl-ewwel ittra tiegħu biex jiraw il-merħla b'imħabba u b'qadi u mhux jaħkmu fuqha. U wara kamandalhom lil San Giuseppe bħala mudell ta' missier li jieħu ħsieb u fiskit tiegħu jagħmel ir-rieda tal-missier. Minkejja il-pandemija ir-rid tal-ordinazzjoni jinżamm bħas-soltu bid-differenza li ma saritx it-tannieqa tal-paċi lis-saċerdoti ġodda mis-saċerdoti preżenti. U minħabba li fid-Djoċesi ta' Għawdex ma sarx id-berik ta' żjud f'ħamis ix-xirka, iż-żejt li ntuża l-konsagrazzjoni ta' dawn iż-żewġ saċerdoti ġodda kien l-istess wieħed użat fl-ordinazzjoni tas-sena l-oħra. Id-berik ta' żjud f'Għawdex mistenni jsir fl-20 ta' dan ix-xahar. Minħabba l-pandemija tal-COVID-19, l-ordinazzjoni saċerdotali saret fir-rotunda ta' San Ġwan Battista fix-Xewkija.